L-eks Prim Ministru mexxej Laburista Joseph Muscat żvela kif l-akkużi fil-konfront tiegħu brabta mal-inkjesta Vitals huma marbutin biss ma' allegazzjonijiet li persuna ta' nazzjonalità Indjana semet mingħand persuna oħra. Dr. Muscat għal dan hekk kif kienet jiġi intervistat minn Emanuel Kuxkieri fil-programm Linja ċara 3 filgħaxija, propju ftit jiem biss wara l-ngħata aċċess għal proċess verbal tal-inkjesta Vitals li tmexxiet mill-Maġistrat Gabriella Vella, li ma' inkjesta mhux biss ġiet ippreżentata 4 snin u nofs tard, iżda tqanqlu għadd ta' dubji dwarha, inkluż dwar l-ammonti ta' miljuni li jissemmew fiha u kif ħareġ kumpanija msemmija lanqas biss kienet teżisti dak iż-żmien tal-konċessjoni tal-isptarijiet. Dr. Muscat fakkar li jekk kif fil-gidba tal-Grant kien ħareġ li kien hemm firem iffalsifikati bil-persuna li għamlet l-allegazzjonijiet għadha maħruba sal-lum il-ġurnata, din id-darba lanqas xi ħaġa konkreta ma teżisti f'dan il-każ. Is-sabiħa hija li din ir-Russa, dis-sinjura, tal-inqas ħadet l-intrigu hija u xi ħadd li jiffalsifika l-firem u li joħroġ b'karti folots li mbagħad ġew ipprovati li huma folots. Din id-darba dan is-senjur Indjan mar jixed li sema lil xi ħadd jgħidlek, jiġifieri mhux għax jafu, għax sema lil xi ħadd jgħid xi ħaġa. Detto del detto? Detto del detto. Sema lil xi ħadd jgħid xi ħaġa u Alla jbierek hemm nuħ. B'hekk Dr. Muscat sostna kif min għamel tiegħu dawn l-allegazzjonijiet fosthom il-Partit Nazzjonalista se jkun qed iħallas bil-kbir. Dak li ħajkunu instigaw ċertu nies ħadd għat kissir totali tal-Partit Nazzjonalista. ċert minna? ċert minna. Għaliex nista' nikkonferma li din mhijiex biss Grant it-tieni, hija għar minna. Għar minna. Għaliex jien meta tawni aċċess u bdew jgħidu hemm 78 kaxxa, ħsibthom ħajġu bil-containers bl-affarijiet. Envelope. Fil-fatt l-eks Prim Ministru mexxej Laburista iddeskriva dan kollu bħala kastell tar-ramel li b'mewġa waħda se jinħadd kollu. Din ħatkun kastell tar-ramel. Kastell tar-ramel illi tibniħ sabiħ, kemm tibniħ sabiħ u tista' tagħmel l-ikbar skultura tar-ramel. Mewġa waħda u jinħadd kollu. U jien ħankun dik il-mewġa li ħanħottu kollu dal-kastell tar-ramel illi bnew. Kemm legalment u kemm politikament? Totalment. Totalment. Sa dan it-tant matul l-intervista Dr. Muscat tenna li hu jixtieq li l-inkjesta maġisterjali tkun ippubblikata ħalli l-poplu jkun jista' jiġġudika u xemm u kif fost oħrajn din tinvolvi assunzjonijiet. L-istess appelli għamel il-Prim Ministru Robert Abela mal-mument li sar magħruf li l-inkjesta maġisterjali tlestiet. Hawn l-eks Prim Ministru reġa' fakkar kif propju fid-dawl ta' dawn l-assunzjonijiet u qatt ma ntalab biex jiċċara xi affarijiet jew jipprovdi aktar dettalji biex bekk qed inħoloq preċedent ikraħ u perikolus. Dr. Muscat tenna wkoll is-solidarjetà tiegħu mal-persuni li jaħdmu fiċ-ċivil u li din l-inkjesta maġisterjali kellha fil-mira tagħha lilhom ukoll. Hawn Dr. Muscat irrimarka kif dan kien intis sempliċement biex jipparalizza l-ħidma governattiva permezz tal-biża'. Fit-tmiem l-intervista, Dr. Muscat kellu messaġġ wieħed. Ħallu għal ħaddieħor ir-rabja, l-isteriżmu, il-ġlied, it-tkissir, it-tgħajjir. Aħna maħniex tek. Aħna kapaċi illi insemmaw leħinna fil-kalma, bla mibeda u b'riżoluzzjoni. It-tieni nett. Użaw dak li l-iktar jibżaw minnu il-Partit Nazzjonalista. U x'inhuwa? Il-vot.